Bitħejja għall-lob tal-pajjiżi żgħar li se jsir f'Malta iktar tard din is-sena, il-Gvern investa 5 miljun euro fit-taħriġ tal-atleti kif ukoll miljuni ta' euro oħra fit-titjib tal-faċilitajiet. Dan apparti mill-investiment li qed isir ukoll f'numru ta' faċilitajiet li jmorru lilin mill-lob tal-pajjiżi żgħar. Dan intqal fiż-żjara li għamel il-Prim Ministru Robert Abela fil-kumpless sportiv ta' Bormla fejn tkellem mal-amministraturi ta' Sport Malta dwar l-investiment li qed isir fis-settur sportiv kemm fl-atleti kif ukoll fil-faċilitajiet sportivi. Il-Prim Ministru kellu ċans jiltaqa' ma' uħud minn dawn l-atleti li spjegaw kif qed jitħejjew għal dan il-lob u anke esprimow l-entużjażmu li jeżisti fost il-komunità sportiva għal din l-opportunità. Il-Prim Ministru kellu wkoll iċ-ċans li jżur ix-xogħol li għaddej fuq il-pixxina tal-ogħla livell li se ssir parti mill-kumpless u li se tkun waħda mill-ogħla faċilitajiet sportivi f'pajjiżna. Il-pixxina hija daqs Olimpiku btul skont ir-rekwiżiti mill-Federazzjoni Internazzjonali tal-Awm u se tkun mamra bl-aħjar teknoloġija. L-ħtieġa li l-isport ikun parti integrali mill-ħajja ta' kull individwu hija wkoll element ċentrali fil-politika tal-Gvern, tant li l-faċilitajiet se jkunu aċċessibbli kemm jista' jkun. Fil-fatt, fil-kumpless sportiv, il-Prim Ministru kellu ċans isegwi attivitajiet sportivi għal tfal ta' età ċkejkna organizzati minn skejjel differenti f'dawn il-faċilitajiet.